Thank you, Jesus. Nilqawkom eżis aħwa Maltin u Mawġin, daw kollha li intom issegwu dan il-Ministeru ġimgħa wara ġimgħa. Ħanejdlek mhux faċli tkun hawnhekk kull nhar ta' Erbgħa, kull nhar ta' Sibt u nhar ta' Ħadd. U qed ngħid l-iktar għalija. Naf li ħafna minnkom tkunu hawnhekk, grazzi muli għalikom. Imma ħafna minn nies ma jaħduha for granted di ta'. Taħodix for granted ta'. Inti ħafna minnkom tistgħu xi nifettilek ma tiġix. Imma passer ma jistax jagħmelek. Forsi jieħu xi weekend l-ewwel hemm qabel arba' fitqabel, imma ma jistax. Sewwa kemm importanti, it-tfal jistgħu jmorru jiġu, il-missu l-om ma jistgħux. Ġi toħdux for granted dawn l-affarijiet eżaż aħwa, naf li xi kultant tibda tgħid għax isa rutina, imma fil-ħajja tmur ix-xogħol rutina. Tqum tinħażel għax il-leħja tiekol tuħu l-breakfast rutina. Sewwa, mhux kollox fil-ħajja rutina, sewwa. Imma jrid ikollok ċertu stabilità, jrid ikollok ċertu innaf rutina, x'inkella ma tafx ħadd tagħmel għada, ma tafx fejn sejr għada, ma tafx hekk hux ħannet għada. Ma tafx hekk, bye bye boys and girls, little ones, go bye. Hallelujah. Jiġifieri hemm lok għal struttura. Lejla ħanduru bosta skritturi. Peress li l-ġimgħa l-oħra il-Ħadd li għadda u s-Sibt li għadda tkellimna, tiftakru fuq x'kellimna? Fuq x'kellimna? Il-jienu. U jekk jienu wkoll. Amen. L-erba' li għaddejna tkellimna fuq l-Alla, Ġesu, fuq l-Islam, Ġesu lider li huwa Alla, divin, etern, li jissejjaħ il-jienu fl-Islam, fil-Ġudaizmu u fil-Kristjaneżmu, ovvjament. Allura ħassejt, illum, għetlu fuq xi ġan nitkellem mulej, u ħassejtni għandi nibqa' fuq l-istess linja. Għaliex, number one, ċertu messaġġi jirrekjedu aktar minn sija, all right? Ġivina ħantikom daqsxejn ċeras għal-lejla. Għax ċertu messaġġi għandek bżonn kors sħiħ għalih. Għalhekk għandna il-Bible College u għal-messaġġi bħal tal-lejla għandna courses jisimhom Christology, l-istudju tal-Kristoloġija, minnu Kristu x'inhu Kristu, l-Ministeru ta' Kristu, u għamluh. Għandna courses oħrajn ta' Pneumatology, l-istudju tal-Ispiritu Santu, sewwa, minnu kida. Għaliex il-lejla ħanet u għandna courses sħaħ biex nistudjaw fuq dawn l-affarijiet. Lejla ħanitkellmu fuq xi ħaġa li aħna l-Maltin mhux neqsin nisimgħu fuqha, però ħafna xorta ma jifhmuhiex u hemm mhux ħanidilkom ħadd tifhmuha totali, It-Trinita Mqaddsa. It-Trinita Mqaddsa. Meta jiena kont għadni tfal u kont għadni nikber dejjem kont nisma' bħalma qalilna ħuna issa stess dan huwa misteru. Pero mhux kompletament misteru, mhux misteru tali li ma tista' tifhmu xejn, tista' tifhem ċertu affarijiet, però dejjem jibqa' l-element ta' misteru fih. Sewwa għax qed nitkellmu fuq Alla nnifsu fuq 3 persuni f'Alla wieħed. Amen? Mela kulħadd jitlob miegħi għax il-lejla ġej il-laħam. Amen? Welcome to Steakhouse. Hallelujah. Tħobbu tmorru Steakhouse? Oh, I love Steakhouse. Hallelujah. Mela għal dawk tħobbu l-laħam, tfittxux il-laħam naturali u mbagħad spiritwali tmorru junk food. Jew quick food, jew fast food. Amen? Kulħadd jitlob warajja, jgħidlu missi qadis. Nitolbok issa stess. Fl-isem Aziz, ir-Re, Sidi, Ibnek Aziz, Ġesu Kristu, u permezz tal-Ispiritu Santu. Għatini rivelazzjoni. Iftaħ li għajnejja b'tali mod li minn għajrek mulej ma nistax narahom jew nifhem ċertu affarijiet. Imminti titlobna u tgħidilna itolbu u taqilgħu, fitxu u ssibu. U għalhekk il-lejla mulej għatina għarfien kif aħna nifhmu din il-glorjuża teorija tal-Iskrittura, it-Trinita Mqaddsa biex nifhimha
u anke nkun kapaċi infhem għal ħadd ieħor u kif din ir-realtà u verità tapplika fil-ħajja ta' kuljum tiegħi. Lilek mulej kull glorja u tifħir u grazzi tal-ismajtni fis-sem Ġesu Kristu. Amen. Waħda mill-affarijiet li aħna bħala Knisja River of Love u Moviment u knisja oħrajn, aħna apparti li aħna Kristjani dik dejjem u qabel kollox u anke evangeliċi, però mhux biss, aħna Knisja Apostolika wkoll. Dak mhux kull knisja tista' tgħidlek. Bħala Kristjani jiena u inti suppost nemmnu l-kredu tal-Apostli u l-kredu ta' Niċea. Kontu tafu di? Kemm minnkom tafu l-kredu? Tafu l-kredu? Ħannara tafu xmija, ħannara. Nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Ħaliq tas-sema u l-art u l-ħwejjeġ kollha viżibbli u inviżibbli. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben uniġenitu talla imnissel minn missieru qabel kull żmien Alla min Alla. Dawl min dawl. Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux maħluq. Natura waħda mal-missier li permezz tiegħu sar kollox. Għalina l-bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna niżel mis-smewwiet u kien inkarnat. Kien diġà qabel ma kien inkarnat imma ħaġisem mill-Verġni Marija, kienet verġni qabel ma welditu u bl-Ispiritu Santu. U kien magħmul bniedem msallab u kolalina taħt Ponzu Pilatu, bata u kien mitfun u t-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont l-Iskritturi. Tela fis-smewwiet u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għad jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq. X'jagħmel jiġġudika d-dinja? Mela bniedem jista' jiġġudika d-dinja. Tiġà ntliftu Jehovah's Witnesses. Tiġà ntliftu Musulmani. U tiġà ntliftu dawk kollha li tinnegaw u tirreġettaw id-divinità ta' Kristu. U tal-Ispiritu Santu. Lestu sninkom. Jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U meta fl-Iskrittura tirreferi għal Alla bla tmiem, mhux bħalu bħalek ta' jiena u inti kellna bidu u mhux ħanna tmiem, meta Alla tgħid Alla huwa bla tmiem jew huwa eterni, ġifieri la kellu bidu u laqas tmiem. Dak il-karawata ta' moħħok ma nistax nifhmuha. Ħankomplu. U nemmen fl-Ispiritu Santu. Il-mulej. X'inhi? L-Ispiritu Santu il-mulej. Taf li daw kollha Skritturi intom? Kontu taf li daw kollha versi mill-Bibja? L-Ispiritu Santu huwa l-mulej? L-Ispiritu Santu huwa Alla? Jehovah's Witnesses, Musulmani, għarħila l-Musulmani. Għaliex, irreġettaw ħafna veritajiet. Ma speċjalment Jehovah's Witnesses. U dawk li reġettaw id-divinità tal-Ispiritu Santu. Dini għadu dawn huma dottrini kruċjali għas-salvazzjoni tiegħek aħwa da. Mhux qed titkellmu ma nemminx fil-fejqan llum, ma rajt mur marit u mur il-ġenna. Imma ma temminx dan. Laqqas tibqa' tiġi ikkonsidrat Kristjan. Il-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajja u l-mejtin u s-salta tiegħu ma jkollx miem, nemmen fl-Ispiritu Santu l-mulej li jagħti l-ħajja li jipproċedi mill-missier u mill-liben u meqjum, worshipped. L-Ispiritu Santu huwa worshipped, u glorifikat fl-imkien mal-missier u mal-liben li tkellem permezz tal-profeti. U nemmen fil-Knisja waħda Kattolika, Apostolika. Kemm minnkom Kattolċi, u lejdekom?
Kemm minnkom ma tafux kuntomx kattolċi jew le? Kemm minnkom apostoliċi? Kemm minnkom ma jimpurtakomx ngħid xorta mhux ħatolli dejk? Kattoliċi Maltin. Jien kattolku. Mela. U apostoliku. Issa ħanejt xi ħaġa. Għaw ħafna insara imorru knejjes kattoliċi, ma River of Love hija kattolika. Mhix kattolika Rumana. Hija knisja apostolika. Għandek bosta knejjes fid-dinja li huma apostoliċi u kattoliċi mhumiex Rumani. Imma xi ħaġa interessanti, il-knejjes kollha apostoliċi kollha jemmnu fil-kredu. Sew ta' Niċċeja u tal-Apostli. U fihom id-dottrini kollha li nemmnu l-Kristjani kollha. Infatti anke l-Evanġeliċi jemmnu din id-dottrina. Anke l-Protestanti jemmnu din id-dottrina. Anka l-Ortodossi jemmnu din id-dottrina. Infatti hemm daqsxejn differenza bejn l-Ortodossi believe it or not. Imma fid-dottrina tat-Trinità ma tagħmilx differenza. Però kollha jemmnu fid-divinità tal-Missier, tal-Ibn Ġesu u tal-Ispiritu Santu. U din għaliex importanti. Jekk intom ma temmnux di, jekk bniedem jissejjaħ Kristjanu ma jemminx da, jissejjaħ quddiem il-Kristjaneżmu eretiku. Eretiku. Meta int għandek Kristjani, ta' bosta dawk li jgħidulhom Christian cults, mhux occults, tħallax occult ma' cult, cult group. All right? Occult fisser dak li għamlu affarijiet ta' seħħer, affarijiet black magic, maġija u jikkontattjaw il-mejtin u spiritu u demoni. Dak ockult. Kult fisser group. Għandek Kristjani kulti li żvijaw minn din id-dottrina prinċipali. Il-Papa temmen fih jew le, la jitelleflek is-salvazzjoni, laqqas iżilek ma' salvazzjoni, imma jekk m'għandha minn ġdid titlef kollox. Din dottrina fondamentali jekk wada, ħanaqralkom ieħor. Issa dak li ngħidulu l-kredu tal-Apostli. Jiena nemmen falla l-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art f'Ġesu Kristu ibn wieħed Sidna li kien ikkonċeput mill-Ispiritu Santu twiled minn Marja Verġni, bata taħt il-ħaq ta' Ponzu Pilatus għal-buħ, mietu difnuħ, niżel bejn l-inwiet, dan għandkom tkunu tafuħ bl-ammen. Ma t-tielet jum għam minn bejn l-inwiet, tela fis-smewiet, jgħid fuq in-naħa tal-lemin tal-Missier li jista' kollox minn hemm għandu jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Nemmen fl-Ispiritu Santu, Knisja Mqaddsa Kattolika, xirka ta' qaddisin, il-maghfira tad-dubiet u l-qawma tal-inwiet u l-ħajja dejjem amen. Kunu għafuhom dawn, jekk intom tmorru fuq il-website tagħna, dawk huma parti mill-kredu ta' River of Love. Ħafna ministeri. By the way, ħaġa interessanti, side note, ħafna ministeri mur ċekkjaw il-website tagħhom, ara fejn ġew ordnati, ara fejn ġew waqfa, ara ġew minn bagħthom. Ara x'jemnu, ħafna ministeru knes għas għandhom xejn minn da tafu. Let's go back to the message. Il-Mormons jgħidu li jagħmlu f'Ġesu. Allura Kristjani, il-Jehovah's Witnesses jgħidu li jagħmlu f'Ġesu. Allura Kristjani, anke l-Musulmani jgħidu li jagħmlu f'Ġesu. Allura Kristjani. Għandek bosta u dawet insabilek l-iktar li nafu bihom għax hemm oħrajn, għandek is-Seventh-day Adventists, għandek bosta denominazzjonijiet li żvijaw minn dak li huwa fundamentali. Affarijiet sekondarji tista' tħallihom sekondarji, imma affarijiet fundamentali ma tistax. Għaliex jiena u inti it-Trinità kontinwament taħdem bejni u bejna. Fejna? it-Trinità taħdem fina kontinwament. Kontinwament ninvolvu it-Trinità f'ħajjitna. Number one, naf li da xej, di ħaġa kbira lija biex nitkellem fuq għaliex. Għax nitkellmu fuq Alla. Tgħid li mhux dejjem nitkellmu fuq Alla, imbissa qed nipprova niddiskrivilkom minnu Alla.
Allura, mux għadin, aħna ħafna minn drabi bħal knies oħra jitkellmu per eżempju jinnaf kif inti tkun vittorjuż u tellep id-dinja u kif Alla jħobbok u Alla jfejjek. Dak kollha tajbin u kollha bżonn jużi. Imma mbagħad ċertu knejjes ivodu iżommu l-bot minn ċertu dottrini li jidentifikawhom jekk mhix verament huma knejjes dawk li jgħidulhom orthodoxy Christianity. Orthodoxy m'għandhomx jaqsmu xejn la mal-Grik, għazem Armenian Orthodoxy tfisser the true teaching. Issa din, by the way, il-kredu, dak li aħna ngħidulu l-kredu tal-apostli, taf għaliex ngħidulu tal-apostli, mhux għax biss ngħidu l-apostli, imma li skont l-istorja tal-Knisja, dan il-kredu ġi mistqar propju fil-ġurnata ta' Pentekoste. Fil-ġurnata, din mhix fil-Bibja, din hija parti mill-istorja. Temmina u ma tamminix ma tammix differenza, imma tammel interessanti li inti tkun taf dal-kredu minn fejn ħareġ. Da ħarġuh l-apostli propju fil-ġurnata ta' Pentekoste qalu aħna nemmnu dan. Once li temmen da vero jagħmlek Kristjan. Issa ngħidulkom xi ħaġa evanġeliċi, protestanti, ortodossi u intom kattoliċi u dak kollu tħobbu s-sogu u tħobbu l-verità. Min jemmen dan minn qalbu isalva. Tgħid li mela l-Kattolċi kollha salvati. Jalla, praise God. Mhux hekk trid inti? Mhux hekk tixtieq li kollha salvati? Imma l-biċċa xogħol hija di, ftakar li l-Kristjaneżmu mhux pappagaliżmu hija revelazzjoni. Dawn l-affarijiet hija wkoll kont nafhom ma' 23 sena pappagaliżmu u kont nagħmel il-ħmerijiet kollha tad-dinja bħalma kontu tagħmlu intom. Imma once li ssir revelazzjoni, mbagħad ħajtek issir trasformazzjoni. Amen. Halleluja. Ġifieri eżis Kattolċi, intom li tħobbu tisimgħu dal-programm u segwu dan il-pulptu. Grazzi, praise God. Dil-ġimgħa kontat jgħadni familja għak li aħna jiena ninsegwik snin. Għak li rid niġi River of Love, ġejba l-familja sħiħa, grazzi mulej. U bħalkom, ħafna minnkom. Imma l-biċċa xogħol għaliex dawn l-affarijiet mhumiex ħajjin għal-bosta. Għax l-Skrittura tgħid ukoll li l-kelma waħida il-liġi weħida, mhix biżejjed għandek bżonn l-Ispiritu Santu. Għad tifhmuha? Anka fil-kreazzjoni, il-kelma waħda ma kienx biżejjed. Alla tkellma u l-Ispiritu Santu sajjar. Amen. Dak tgħidlek ta' ma tgħidlek sajjar. Dak kienet intikom Malti komuni għalikom. Ġenesi kapitlu 1 vers 3. Amen. Mela, minu dan Alla li għed jitkellmu fuqhom? L-Alla li jiena u inti nsejħilu missier. Mulej. Number 1, tgħid li mhux ovvja, imma mhux xejn ovvja, xejn. Number 1, Alla li jiena u inti naqdu ma jismux Allah. Kattolċi ifqu għejdu għandna l-istess Alla. U jiddispeċini għalikom li intom issegwu ċertu baxxejja Kattolċi Rumani li jgħidukom l-ereżijiet u għax intom tal-għajna jkom temnuhom verbatum. Le, temnu l-ħadd verbatum, laqas li. Titċekjaw mal-kelma. Morru informaw ruħkom. Alla tagħna ma jismux Allah. Infatti laqas biss jismu Alla. Jismu Yahweh. Jienu. Jienu dak li jo, halleluja. Jienu Yahweh. Naf li għaw min jħob jargumenta jismu Ġehova. U jek t-tisseħlu Ġehova, għalija mux problema, pero laqas ma jismu Ġehova. Għarraġuni naf li għettilkom qabel, man dawk li ma semawx, u għal dawk li forsi għet jisimaw l-għom għal-ewel darba, ma jistax jismu Ġehova, nsabti, mux ma jismux, laqas jista jismu Ġehova. Faċli, ħani l għalix. Għax fil-ludi memx will, memx A, E, I, O, U, ċa, ċa, ċa. Tiftakru għadi? A, E, I, O, U, ċa, ċa, ċa. Issa ħat tiftakru għazgu. Halleluja. Amen. Halleluja. Ejdi li ma pastor ħajota mill-għek. U jekk inti xi pastor tarani jiena ma l-aħjar minnek xorta waħda.
Għed nċajta, nħubieċi nċajta f'timkien. Għalli. Amen. Għalix, ma jistax jismu Ġehova. Mux ħan iġġilet fuqa u laqas ħan aqsam knejjes fuqa. Sawa, imma ma jistax għax memx la E-I-O, kien jismu Jud, Hej, Vav, Hej. Li għettilkom skont ċertu studji għaw min jemmen, mux jemmen għax ġast inventa, minn ċertu studji tfisser hand behold, nail behold, interestingly. Sawa, imma jek ma tixxemmen dik ukoll ma tagħmilx differenza. Imma pratikament jiktib ta' Eżodu kapitlu 34, meta der il-Mosè, ok? Għallu, min ħanajdlhom li intint, għallhom jienu. U tafu l-iskrittura sew Ġesu jgħid li jienu, u sew anka fil-Koran jgħid li jienu. U li huwa Ġesu. Mela jienu, Alla li jiena u inti insejħulu. Naf li nsemmi l-Jehovah's Witnesses, ix-xida ta' Jehovah's, imma bil-forsi kolli nsemmiju. Ħan ngħidu għabalix. Għax ċertu nies li joqogħdu jgħidulu għax inti tissejjaħlu Jehovah, jien insejjaħlu Papa. L-ikbar revelazzjoni, mhux Jehovah, l-ikbar revelazzjoni Abba Missier. U għalhekk il-lut rridu jħaġġu li Ġesu, mhux għax ħajjatlu Ġehova, u għax ħan żball fil-pronunciation ta' ismu, imma x'meta lill-Alla se jaħlu l-Missier. Rridu jaqtluh. U jiena u inti għandna dan il-privileġġ li l-ebda reliġjon għandha li aħna nsejħulu Abba Missier. Amen? Ġesu fi-ktib ta' Eżajja jissejjaħ Missier etern? L-Ispirtu Santu jissejjaħ l-Ispirtu tal-Missier? Għalhekk qed ngħidilkom di mhix kwistjoni ta' sija tal-im, ta' dan huwa kors teoloġiku tal-Università li aħna nofruh ġo River of Love. Ħandoq naqatrom bil-lejla, appermettuli, bħalma qal Pawlu, appermettu qal bluħat jgħaj. Jiena daw studjajta u m'għamilt turrun snin nistudja fuq dawn l-affarijiet għalhekk għandi d-dottorat. Issa, mhux bil-forsi tkollok id-dottorat biex tkun tafhom, tista' tiġi revrov tkun tafu. Amen. Amen, halleluja. Ikun infaħħar Ġesu Kristu għax dak kollu li jien u dak kollu li għandi għall-glorja tiegħu permezz tal-grazzja tiegħu biss. Halleluja, għatu ċabċiba kbira lil mulej. Halleluja. Grazzi Ġesu. Mela, number 1, il-Jahwe, il-mulej tagħna, Adonai, El-Oljon, huwa Alla li qatt ma kien ikkreat. Ħadd ma kreaħ. Qabel il-kreazzjoni kollha diġà kien hemm hu. Mhux ġie kreat qabel, diġà kien hemm hu. Il-żmien, time exists in him. Time came out of him. Il-żmien il-ħin ħareġ minnu. Alla ma jeżistix fil-ħin, Alla jista' jidħol fil-ħin, imma Alla jeżisti fl-eternità. Darba kien hemm waħda mara Alla, kienet tagħtni eżempju vera kienet berkitni ħafna. Ħantikom eżempju. Ejja law, brother, ejja ħdejja. Ejja jiġri. Elvis, ejja ħdejja, Elvis Presley ejja ħdejja ġbin. Iġri jew. Iġri. Imsaħsaqek zaħbi. Muchacho. Mela, għamelek. All right. Immaġina din id-dinja. Immaġinaw din id-dinja, ġvera li din kienet rivelazzjoni li. Immaġina din id-dinja, unek għandek ballu, id-dinja. Dan, id-dinja u l-univers jeżistijaw. Da unek aħna jgħidulu time, place and space. Time and space. Fil-meter, kif jgħidhom bil-Malti, bro? Il-ħin, l-spazju u l-materja. Dan huwa time. Aħna ngħixu għaw, xi tikka żgħirek. Tik. Anzi, ħafna iżgħar minn hekk. Dik it-tik, dik id-dinja. Inti tik. Mela. Tixaqlek, ta' ħudu l-ritratter. Mela dan huwa time, space and matter.
Provaw ifmu di. Alla jgħixaw. Tabdu għadi. Time, space and matter. Alla jgħixaw. Allura meta daħal fid-dinja, minn din l-eternità, Alla daħal in time. Daħal fi żmien. Qed taqbduha stampa? Għalija dija powerful ħafna. Qed taqbduha di? Dak kollu jiena u nafu, jiena u inti nafu, hawnhekk nafu. Time, space and matter. Meta jiena nitlob, my prayer goes here. In eternity. Meta Alla jirrispondi, Alla jidħol. Wow. Hallelujah. Amen. Amen, grazie bro. Għandek id-dinja fidejk issa, jekk jiġi xi ħaġa waħlu fih. Mela, l-għala tagħna huwa bla bidu. Bla tmiem. Jina u inti mhux istess ħaġa naf li aħna ngħidu aħna vera eterni, ġifieri jina u inti believe it or not, inti l-ispirtu tiegħek qatt ma ħajmut, Meta l-Bibja tgħidlek aħna mmutu biss fiżikament u meta dnub jaqtlok fisser li inti ġi separatu mifrud minn Alla l-Etern. Imma ma jfissirx li taqaf teżisti. Dik oħra, din dottrina oħra falsa tal-Ġehovah's Witnesses. Ma jfissirx li taqaf teżisti. Tibqa' teżisti. Għax dak li beda, kull ħaġa li beda Alla m'għandix tmiem. M'għandix tmiem. Salla huwa bla bidu. Ħadd ma kreah huwa infinit. Huwa mhux ħajkun jew kien. Huwa dak li krea il-sema u l-art, dak li krea id-dinjiet differenti, il-galassi differenti u realms. Xejdu għabina? Dimensjonijiet. Aħna ma ngħixux fid-dimensjoni kollha. Aħna ngħixu fid-dimensjoni tad-dinja. Imma hemm dimensjonijiet oħrajn. M'għandux jaqsam xejn, imma għandu xaqsam biex nfehmkom dimensjonijiet. Hemm dinja oħra parallel spiritwali. Jiena u inti ma narawix. Tinfluenzana. Dawk li jgħidulhom Nefelim, dawk li jgħidulhom il-fallen angels, dawk li qed jimmanifestaw madwar id-dinja u qed tiżdied il-manifestanza tagħhom ta' hekk imsejħa aljeni, dawk jgħixu f'dimensjoni oħra. Alla ħalaq diversi dimensjonijiet. Alleluja. Mela. Kulħadd jgħidha Jud, Hej, Vav, Hej. Jud, Hej, dak ismu. Imma ovvjament ismu. Jista' jkun qed nispelleħ ħażin. Għax ħadd ma 100% ma jaf kif tispelleħ isem. L-Alla tagħna. Issa dan il-Jud, Hej, Vav, Hej huwa Ġesu Kristu nnifsu wkoll. Okay, aħwa. Huwa distint minn Alla toħra. Jiena nemmen li hemm Alla toħra. U jaqbelek temmen ukoll għax il-Bibja tgħidha. Kontu taf il-Bibja tgħidlek li hemm Alla toħra? Li kieku jisimgħuni, kieku Alla kien wieħed waħdu. Waħdu. Kieku xi qed tgħidilhom dam toddarawx Alla toħra. Ma m'hemm l-ebda Alla ieħor fil-kategorija ta' Jud, Hej, Vav, Hej. Mem lebda Alla ieħor fil-kategorija tal-jienu, għax hu biss etern, l-oħrajn kollha kreati. Huma mixture ta' perverżjonijiet. Ek ċedulhom dawn. Celestiali ma naturali. Xi darba nagħmlu lezzjoni fuq dik. Ma tantx ħad għamillek differenza, però jista' jkun li ħajkollok konta fuq dawn l-affarijiet għax qegħdin ngħixu in a time and age when these things are becoming more visible. Qed tifhmu xi ħaġa intom, qed intikom ħafna diġà għandkom suppost għandkom xejdu l-all derf. Ix-shrimp cocktail, ma tiġobdejna bid-dolphin u bil-shark. Amen, aħwa? Meta inti għandek f'reliġjonijiet oħra. Baal, Zeus, Krishna, Vishnu. Daw kollha allat demigods oħra.
ma jsalvawx, ma jfejqux, huma perversi u diaboliċi. Anyway, huwa missier l-Alla li aħna naqdu, Alla li jiena u inti nafu, huwa missier. Għal-bosta reliġjonijiet, inkluż għal-reliġjon it-tieni l-ikbar fid-dinja għall-Islam, mhuwiex missier. Kontu tafu li il-Musulmani ma jafuqx bħala missier. Jiena u inti biss nafuq bħala missier. Infatti laqqas il-Lut ma kienu jafuq bħala missier. Għalkemm hemm indikazzjoni fit-Testament il-Qadim fejn jissejjaħ missier. Ma kellhomx ir-rivelazzjoni ta' missier għaliex Ġesu ma kienx għadu ġi u ma kienx għadu adottom bħala wlied sopranaturali. Taf li inti wild sopranaturali? Tgħix ġo ġisem naturali, imma d-DNA spirituali tiegħek hija sopranaturali. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ġesu u għal-jienu. Rajna bosta skritturi. Għandek Ġwanni, ħan naraw għara, għax naħseb aħjar naraw għadi. Għax din hija kruċjali. Morru Ġwanni, kapitlu 8. Verse 24. Il-Farizej, nfakkarkom xi ħaġa li diġettilkom imma dawk li ma semawx, Ġesu ġie persekwetat. Issa naraw għadi fi Ġwanni 10 fl-imkien. Anka Ġwanni 5 semmija u ku. Ma Ġesu ma ġiex persekwetat għax kien jagħmel mirakli, kien ifejjaq. Ma kienx jagħmel ma xi fekk. Għaliex fehmu ħsew il-Lut meta qallhom jien u l-missier ħaġa waħda u jekk rajtu lili rajtu lill-missier. Fehmu ħsew. Ġesu qalilhom, vers 23, intom minn hawn isfel, jien ġej minn hemm fuq. Intom nies ta' din id-dinja, imma jien minix ta' din id-dinja. Jien dħalt fid-dinja, imma minix ta' d-dinja. Kif għedtilkom jien, intom tmutu fid-dubitkom, għax jekk intom ma temnux li jienu tmutu fid-dubitkom. Din serja ta' hija ħasra ta' hija ħasra ta' Ġwanni 10 marru. 10 vers 28. U jien nagħtihom il-ħajja ta' dejjem. Tiġġa biżżejjed għax aħna nafu li ħadd ma jista' jagħti il-ħajja ta' dejjem jekk mhux Alla. U huma ma jintilfu qatt. U minn idejja ma jaħtafhom li ħadd missieri li tahom li u akbar minn kulħadd. U ħadd ma jista' jaħtafhom minn id il-missier. Jien u l-missier aħna ħaġa waħda. Il-Lut raġaw qabdu l-ġebel biex iħaġruh. Ma Ġesu qalilhom kien hemm ħafna emejjel tajba li jien urejtkom minant il-missier. Għalli ma emil minnhom tridu tħaġruni. Weġbuh il-Lut. Mhux għal xi emil tajjeb iridu nħaġruk, iżda minħabba id-dawa li jatt. U għax int li m'intix ħlif bniedem. Filippin kapitlu 2, vers 5 sa 10. Min barra kien jidher biss bniedem. Li m'intix ħlif bniedem hija tagħmel lilek innifsek Alla. Fehmuh il-Lut vera. Kieku x-xhieda ta' Ġehovah jifhmu dik l-iskrittura, jibdew jiġu river of love.
u ma jibqgħux iktar xhieda ta' Ġehovah. Isiru xhieda ta' Kristu Ġesu li jienu. Ġesu li fejjaq, eżis xhieda ta' Ġehovah. Ġesu li jaħles mix-xjaten, eżis xhieda ta' Ġehovah. Li daw kollhom ta' ma tamnuħx. Għax għandkom vanġelu ieħor u li Pawlu jwissikom li min ixander vanġelu ieħor. Galatin 1 verset 9 ikun misħut. L-Islam l-istess. U l-Ġudaizmu l-istess. Mux għaxin bil-lut. Jekk jiġħdu lil Ġesu Kristu, jista' jkollok il-wedit kollha ta' Abraham. Ma jfisser xejn. Tiġħad il-Messija il-liben u Alla jkun l-għadu tiegħek. Kontra tiegħek għall-eternità. That's not a joke. Daw mhux affarijiet żgħar, daw affarijiet kbarissimu. Meta Alla jgħid Alla wieħed hija l-kelma simili anke għall-Malti. Ħadd. Ħaġa waħda. Għal-kemm huma ħaġa waħda, huwa ħaġa waħda, Alla l-Missier, Alla li ben Ġesu u Alla l-Ispiritu Santu huma distinti. Tista' tiddistingwihom imma ma tistax tisseparahom. Għax huma ħaġa waħda, Ħadd. Il-Missier bat il-Ġesu. Ġesu u l-Missier batu l-Ispiritu Santu li ħareġ minnu. It-tlieta huma fil-Bibja huma onorati, adorati, infaħra, molija, kreaturi, kollha jikkreaw. Alla l-Missier jikkrea, Ġesu jikkrea, l-Ispiritu Santu jikkrea. L-Ispiritu Santu jirrevela, Ġesu jirrevela, alla l-Missier jirrevela. Alla l-Missier Ġesu Kristu u l-Ispiritu Santu jaħfru d-nubi. Aw kollha fi-Skrittura. M'għandekx għalfejn taħseb li aħna għandna tliet Allad. Ħanidilkom għalija din hija revelazzjoni li jenitni ħafna. Wieħed mit-titli tal-Alla, l-ewwel Ġwanni 4:8 u 18, tgħidlek li Alla huwa imħabba. Kif tista' tħobb jekk ma tistax tesprimih? Alla mhux xar iħobb jew beda jħobb meta krea l-Adam u Eva. Alla minn dejjem kien imħabba. Kif jaf? Kif taf li Alla kien imħabba? Kif huwa Alla mħabba? Kif taf tħobb jekk ma tista' kif tista' tħobb jekk inti l-unika wieħed li kieku inti singlu? Kieku Alla kien singlu. Meta aħna ngħidu Alla wieħed ma jfissirx Alla singlu. Li kieku Alla huwa singlu. Alla singlu. Jew singollu ma nafx ħabba xejlu. Waħdieni, waħdu. Kif jista' jħobb? Ma l-fatt li din Missier Ibn Spiritu Santu jista' jkun hemm il-manifestazzjoni tal-imħabba bejniethom. Hemm xirka bejniethom. Bħal hemm suppost xirka bejnietna. Hemm konverzazzjoni bejniethom. Bħal ma jkun hemm u komunikazzjoni bejniethom. Wieħed, meta tqim wieħed, daqs li kieku qed tqimhom bil-tlieta l-huma, għax m'hemmx ejra bejniethom. M'hemmx kompetizzjoni bejniethom. Fl-Iskrittura naraw drabi l-Apostli jitolbu lil Alla l-Missier. Drabi jitolbu lil Ġesu dirett. U drabi jitolbu l-Ispiritu Santu. U meta titlob, tibda imma jekk titlob il-Missier, allura ma titlobx il-Ġesu. Dak huwa l-moħħ well-meaning karawetta tiegħi u tiegħek.
well-meaning imma. Imma fl-Skrittura ċarissimu hemm diversi Skritturi fejn jitolbu dirett il-missier. Jitolbu lil Ġesu. Jekk eżempju ntikom eżempju wieħed. Għandek Atti tal-Apostli kapitlu 9. Naraw lil Stefnu, meta Stefnu nfetħet is-sema, u Stefnu x'għamel? Ra l-Ġesu u qal mulej Ġesu irċievi l-Ispiritu tiegħi. Mbagħad qal lil Ġesu u diżżommx dan id-dnub kontra tagħhom. Lil Ġesu talab. Meta aħna nitolbu għal fejqan, ma nitalbux lill-missier, tista' jekk trid, imma hekk titlob lil Ġesu jew f'isem Ġesu. Aħna nxandru l-maghfra tad-nubiet mhux f'isem il-missier u laqas f'isem l-Ispiritu Santu, f'isem Ġesu. Però jopera u jikkonvinċi u jiftaħ l-għajnejn l-Ispiritu Santu. Dawn huma affarijiet li qed nipprova nagħmilhom f'inqas minn sija. Ġast biex norikom l-impossibbli tifridhom u ġast imbilli għaxina ma nifhimx moħħi mhux bil-fors jifhem kollox, però number one tiqaf tfittex. Alla jirrevela l-verità lejlek jekk inti titolbu u tistaqsih. Alla jirrevela l-verità tiegħu lejk. Amen. Halleluja. Meta aħna nqimu lil Alla qed inqimu it-Trinità Mqaddsa. It-tieni Korintin kapitlu 13, narawhom daw. Naraw daw l-Iskritturi flimkien. Tieni Korintin kapitlu 13. Il-barka apostolika. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu. Mattew 28, da biex norikom fejn l-apostli jindirizzaw it-tlieta l-huma bħala wieħed. Mattew 28, vers 19. Morru mela għamlu disċipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem. Mela, morru mad-dinja kollha, għamlu disċipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-ismijiet fl-isem wieħed, tlieta f'wieħed. Għaliex tgħid tammidhom f'isem il-missier li ben Ġesu u l-Ispiritu Santu? Għax it-tnejn Alla l-missier jisalvak, Ġesu Kristu jisalvak u l-Ispiritu Santu jisalvak. Din kienet rivelazzjoni li tajjeli it-tifel. Tlieta l-huma jisalvak. Alla l-missieru jissejjaħ Salvatur. Ġesu Kristu jissejjaħ Salvatur. L-Ispiritu Santu jissejjaħ Salvatur. Halleluja. Grazie mulej. Mattew kapitlu 3. Mattew 3. Qed tieħdu pjaċir iżgħar? Vers 16. Ġesu wara tagħmel minnu fih tala mill-ilma u wara smewwiet infetaħ u ra l-Ispiritu Alla nieżel qisu ħamima, mhux ħamima, li kien hemm il-helikopter dak iż-żmien kun jgħid nieżel qisu helikopter. Jew drone issa, nieżel qisu drone. Sewwa mhux għax huwa ħamima. Naf il-pitturi xi kultant jgħinuk, imma xi kultant iħawduk ukoll. Tiġborx dottrini minn pitturi, jiena toġobni l-arti Kristjana, imma attent tiġborx dottrini minn għax Ispiritu Santu mhux ħamiema. Right? Għax ħafna drabi naraw pitturi b'ħamiema fuq ras Ġesu. Sewwa? Meta niżel l-Ispiritu Santu fuq Ġesu, li l-Ġesu Kristu ġim libbes bil-qawwa soprannaturali biex minn dak il-ħin jibda jopera bħala il-Kristu
li ġej mis-sema. Il-Messija, il-midluk minn Alla. U midluk balla. Alla minn Alla. Permess tal-Alla għal Alla. U jekk inti għandek il-wires ta' moħħok bħalissa maqlubin, it's normal. Just għax ma nistax nifhem ċertu affarijiet bir-raġun ma jfissirx li mhumiex il-verità. Hemm affarijiet li huma ċarissimi mill-Iskrittura minn Ġenesi mhux minn Ġesu, minn Ġenesi. Li it-Trinita hija mhux persuna waħda. It-Trinita hija 3 persuni, falla wieħed. Il-kreazzjoni. Għana ħseb aħjar narawha fl-imkien ukoll. Mattew 28 mor fi ktib ta' Ġenesi, morru. Ġenesi 1. Fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art. Kienet l-art ta' ħwit u baħ. U d-dlam kien fuq wiċċ l-abbissi u fuq il-wiċċ il-baħar. L-ibħra kien jittaja l-Ispirtu d'Alla. U Alla qal ħajkun id-dawl. Mela, number 1, fil-bidu. Min kien fil-bidu? Skont Ġwanni wieħed Ġesu kien hemm. Xi sejjaħ Ġesu? Il-bidu? Tmiem. Ġesu kien fil-bidu. Fil-bidu kien Ġesu. U Alla qal il-kelma. U l-Ispirtu Santu mexa fuq il-kelma li Alla qal. U għandek il-kreazzjoni. Ġwanni wieħed. ħataraw il-parallel fi Ġwanni. Ġwanni wieħed. Fil-bidu kienet il-kelma. Jew il-verb. U l-verb kien ma' Alla. U l-verb jew il-kelma kien Alla. Il-kelma kien Alla. Il-verb kien Alla. U l-kelma saret Alla. Saret bniedem, sorry. Il-kelma li kien Alla sar bniedem. Mela fil-bidu ma kienx bniedem. Kien minn dejjem ma sar uman. Xi ħaġa interessanti, just biex tħokkna qarasek fuqha. Fit-Testament il-Qadim, Alla qal il-Mosè biex jibnu tempju, tabernaklu, u fid-tabernaklu kien jinżel u jimmanifesta Alla u kienu jaraw il-manifestazzjoni tiegħu. U l-qasis il-kbir darba fis-sena kien jintaqa' Alla malla wiċċ b'wiċċ. Fit-Testament il-ġdid Alla jerġa' jinżel f'tabernaklu ieħor. L-istess tinda issa. Waħda kienet magħmula mill-bnedmin. Din issa tinda magħmula minn Alla. Lut kapitlu 10 vers 5 marru malaj. Qabel ma marru Lut 10. Ħana nkompli naqra vers 2. Mela hu kien fil-bidu ma' Alla, kollox biħsar, b'Ġesu sar kollox, il-kreatur. U xejn ma sar mingħajru. Kull ma sar kellu l-ħajja fih. U l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Id-dawl jiddividlam imma dlam ma jelbux. Vers 14. Il-verb li kien Alla, il-verb li hu Alla, sar bniedem u għammar fosna. Dik il-kelma, letteralment, fil-Grik tfisser tabernakiled. Il-tabernakla fosna. Letteralment. Issa, morru fil-ktib tal-Lut kapitlu 10.
vers 5. Għalhekk Kristu meta daħal fid-dinja, kien qabel id-dinja, krea d-dinja, qal sagrifiċċju u offerta int ma rridx, imma ġisem int ħejjejt għalija. Ġisem ħejja għalih. Mela meta Alla daħal fid-dinja, ipprovda lilu nnifsu ġisem. Dinja powerful ukoll għaliex fi ktieb ta' Ġenesi, jekk ma jissirx bal-kapitlu 4, jew kapitlu 5 nsejt, meta Adam u Eva dimbu, Alla tkellem, tiftakrux qal? Araw issa il-bniedem sar bħal, ma qalx bħalna, qal bħal wieħed minna. Ma qalx il-bniedem sar bħalna. 1, 2, 3. Ara l-bniedem dineb u sar bħal wieħed minna. Ma sarx bħal l-Ispiritu Santu. Ma sarx bħal Missier. Sħar bħal verb. Li bentalla. Halleluja! Gloria lilek mole qadis. Meta tirrealizzaw toqgħod timmedita dawn l-affarijiet, mbagħad tgħid u dan l-istess Alla jammar fik u fija. Trid toqgħod attent ma tmux isplodilek rasek. Għax dawn mhumiex revelazzjonijiet. Dawn huma realtajiet bombastiċi. Dan huwa l-wir tiegħi u tiegħek hawn. Glorja lilek mulej. Halleluja. Grazzi Ġesu. Il-ktib ta' Eżajija kapitlu 6. Morru hemm malaj. Glorja lilek Messi għadis. Eżajija, mamma mia kemm jgħaddi malaj ħin. Eżajija 6. Xi ħaġa interessanti, jiena kont għamilt sensiela ta' tal-in fuq il-programm ta' Ħabbejtek fuqhom dawn. Morru warawhom għax powerful. Ma nafri fi Ġwanni kapitlu 1 hemm vers fejn jgħid Ħadd qatt ma ra l-Alla. Ġilek rajtuh l-iskrittura? Imma fl-iskrittura tgħidlek bosta rawh l-Alla. Tara hemm żball fil-Bibja, kontradizzjoni. Senna ftit. Rawh jew ma rawhx? Għax kull darba li fit-Testament il-qadim raw l-Alla, raw il-verb. Raw l-anġlu tal-mulej. Not an angel, not xi anġlu. Elle kapitolu anġlu. Li dan l-istess anġlu kien jitkellem bħal Alla. Jiġġudika, jgħaddi ġudizzju, jiġi adorat, jiġi glorifikat. Dak huwa, dak li jgħidulu Kristofani u Teofani. Ġifieri Kristu li li raw, meta raw l-Alla fit-Testament qadim, ma rawx lill-Alla l-Missier, ma rawx l-Ispiritu Santu, raw l-Alla Ġesu. Isma, by the way, Ġesu. Taf xi tfisser Ġesu? Ġesu ma jfissirx bħal Gordon jew Dominic jew Mario da. Ġed tfisser Alla li salva. Isalvak mid-demonji, isalvak mill-infern, isalvak mill-mart, isalvak mill-problemi. Dak, kull barba ngħid jiena Ġesu qed ngħid Alla li salva. Amen. Eżajja kapitlu 6 vers 1. Fis-sena li fiha miet is-sultan ta' Użija, jien rajt il-sidi bil-qeda fuq tron għoli merfuq il-fuq. Djur l-libsa tiegħu kien jimlew it-tempju. Il-fuq minnu kien hemm serafini.
Kull wieħed b'sitt ġwienaħ. Bit-tnejn kienu jgħattu wiċċhom, bit-tnejn kienu jgħattu rijlejhom, u bit-tnejn jittajru, u kienu jgħidu jwieġbu lil xulxin. Għaddis. Kellhom għalfejn jgħidu hekk darbiet? Jew forsi ma samax l-ewwel waħda l-mulej. Għaddis Alla l-missier, għaddis Alla l-iben, għaddis l-Ispirtu Santu, halleluja! Għaddis. Mulej Alla tal-eżerċti. L-art kollha mimlija bil-glorja tiegħu. U bajjat tagħhom is-sisin tal-etibi tezzu. U t-tempju mtela bid-dukħan. Mela sena tit għandek il-Liżajja li ra l-Alla. U bossa taraw l-Alla. Abram ra l-Alla, Mosè ra l-Alla, il-ġenituri ta' Samsun ra l-Alla, bosta raw l-Alla. Josué ra l-Alla. Gideon, bosta raw l-Alla. Ġifieri meta raw l-Alla, raw il-verb. Fit-Testament tal-Qadim, meta Alla kien jimmanifesta bħala bniedem, figura, sura ta' bniedem. Mhux ħajba manifesta sura ta' oġol, jew xi mostru, jew xi kukkudrill, daw kienu l-Alla tal-Eġittu. Kien jimmanifesta sura ta' bniedem. Meta ma kienx jagħmilha ma' ħafna, imma kien hemm bosta nies biżejjed li raw Alla it-tieni persuna, neħja dik il-kelma tieni, dik kien fadda fil-Bibja. Infatti d-dejaqni ħafna, meta jgħidu Ġesu huwa it-tieni persuna ta' Trinità. Le ma taġobni xejn. Ġesu u Alla, mhux Ġesu it-tieni persuna ta' Trinità. Naf li biex jinftiem il-bniedem jgħidu hekk ma taġobniex għax f'moħħi ħafna min-nies jagħmlu hekk jagħmluha. Alla l-Missier, Ġesu u l-Ispirtu Santu. Jisom għandhom xi tliet livelli differenti. Imma l-aħjar tarhom hekk ara. Ġesu, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Eżatt. Mux fuq xieċin, għalix minna l-Ispirtu Santu memx Alla, minna Ġesu Kristu memx Alla, minna l-Missir memx l-Ispirtu Santu. U t-tempju mtella bid-dukħan imbagħad jienet, jaħasra lija mitlu fien, bnidem xiftejm niċsajin, u f'nofs poplu xiftejm niċsa nammar, f'Malta kien jadda, żgur. Madan kollu rajt bajnejja l-Sultan. Emma l-araw l-Alla. Il-mulej tal-eżerċti, wieħed mis-serafini it-tajjar lejja b'ġamar f'nar fidu u hu kien qabad b'imqas minn fuq l-artal u messli fommi u qalli, ara din messitlek xuftejk, ħsunitek ebet u dnubek imħafer. Imbagħad smajt leħen sidi jgħid, lil min? Kif jgħidu bil-Malti tagħkom? Lil min se nibgħat, min se jmur għalina. Lil min se nibgħat, singolari, u min ħajmur għalina. Min ħajmur għalina. U jien weġibt, hawn jien ibgħat lili. Halleluja. Ġenesi 1. Malajr. Din l-iskrittura supposta fuqha bl-amment. Vers 26. Vers 26. U qal Alla ħanamlu, mela qal fil-singolar. Ħanamlu fil-plural. Alla qal għaliex kollha jitkellmu l-istess lingwa. ħanamlu l-bniedem fuq iġbija u s-sura tagħna mhux tiegħi. U jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-ħlejjaq li jitkaxkru fuq l-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq iġbijietu, fuq iġbijiet Alla ħalqu raġel mara ħalaqhom. U barikom u qalilhom. All right. Eżis aħwa. Tindunaw li Alla tkellem fil-plural
Bosta drabi, mhux darba, ta' bosta drabi. Morru fil-ktib ta' Iżajja 9. By the way, għal dawk li jgħidu, imma dak l-anġli kienet jgħid, number 1 nisimgħu nisew. Number 1 mhix vera. Imkien fil-Bibja ma x'imkien jissemmew l-anġli kellhom x'jaqsmu mal-kreazzjoni. L-ebda anġlu qatt ma kreja sufa. Xejn. L-ebda anġlu ma kellu parti mill-kreazzjoni. Il-Missier li ben u l-Ispiritu Santu biss. U laqas li kieku wkoll l-anġli mhumiex maħluqa fi xbija u s-sura talla. Il-bniedem iva. Issa din mhux 100% parallel li ħanejdilkom, imma biex tifmu it-Trinità. Tejnkom tifmu. Kull ma kreja Alla huwa 3 in 1. Kull ħaġa ħajja hija 3. Jiena spiritu, għandi ruħ u ngħix ġo ġisem. Time, il-bieraħ, il-lum u għada. Distance, high, far, height, width and length. Kif tgħidu bil-Malti? Ola, wissa u font. Id-doni tal-Ispiritu Santu huma maqsuma fi 3. Mamudiji 3. Mamudija fi Kristu, mamudija fi Ispiritu Santu, mamudija fil-ilma. Hemm ħafna affarijiet li turi id-DNA talla taħdem fil-kreazzjoni u fil-Knisja u fit-talim ta' Kristu, fit-talim tal-Bibja. U hemm oħrajn affarijiet. Halleluja. Iżajja 9, skrittura li please immemorizzawhom daw. Ara dawn huma skritturi li l-eżiż xhieda ta' Ġehovah ġeneralment jaħarbu minnhom. Kemm ħaddu mis-semmina? Inti kif taf qed insemmik? Ma tissegwini? Jalla segwi lili bħal ma insegwi lil Ġesu Kristu. U aħjar minni. Mhux hekk qal Pawlu? Mhux Pawlu qala dik? Imitaw lili bħal ma jiena nimita l-Kristu. Fejn ma nimitax, timitax lili, imita lil-mara. Halleluja, ħalli konna naqaxer minn kulħadd, naqra minn kulħadd. Ħalli ma kollix kollox jienu. Anyway, mela. Iżajja 9. Vers 5. Għax tweldilna tifel u jingħatalna iben. Is-seda tkun fuq spallejh u jsemmuh kunsillier tal-Aġeb u jsemmuh Alla Setan u jsemmuh Missier Etern. Jisajjuhulu prinċep ta' slim, kbira tkun setatu, u slim tiegħu blaqis, u fuq it-tron ta' David u s-saltna tiegħu, u jwettaqa u jsaħħaha bil-ħaq u s-sewwa minn issa għal dejjem ta' dejjem. U l-ħeġġa tal-mulej tal-eżerċit tagħmel dan. Minnu tajtu li jissejjaħ iben u jissejjaħ Alla, jissejjaħ Missier. U Alla tajma dak Alla Setan, mux Alla li jista kollox. I'm glad li saqsejtni, mura Apokalipsi kapitlu 1. Naf li ġud minnkom diġa rajtuhom daw. Imma aħjar ħadet talmuhom sew. Għax dawn huma skritturi li għandhom bżonn ikunu jafuhom sew tal-Jehovah's Witnesses. Il-Musulmani huma daw skritturi ikunu jafuhom sew. U da għandikom f'sija ta' għanzi biss sija. F'sija biss għandikom da. Aħsebu għara korsija. Ma daw bizzejiet li għajmina tifittex, ħajkollu jmur ifittex. Għax mux ħajkollu għajn nisilu jorqot, ma ta' jkun jaflem l-verta fil-skrittura. Amen? U bħalma nħob nejt, jekk inti denju għal-verita, l-verita s-siba. Ma t-tibda billi tobot il-gideb. Irrelevanti min jgħidu. Amen? Apokalipsi kapitlu 1, vers 8.
Halleluja. Jienu l-alfa u l-omega, ma jitkellem. Ġesu, jgħid il-mulejalla li ju li kien u li għad irid jiġi. Dak li jista' kollox. Minnu Ġesu? Dak li jista' kollox. Mela mhux bis-Setan, imma jista' kollox. Almighty God. Jesus is God Almighty. Halleluja. U l-istess vers 17 u 18. Halleluja. Grazzi mulej. Abraham ra lil Ġesu Ġenesis 18. Meta ra s-sura tal-Alla, Abraham tkellem malla nifsu. Fil-ktib ta' Ġenesis kapitlu 19 jissejjaħ l-imħallef tad-dinja kollha Ġesu. Mosè ra lil Ġesu. Rumni kapitlu 12, vers 5-8. Iżajja, kif rajna, ra lil Ġesu. Nisu daw l-iskritturi, għax mux ħanamrom kolla. Hemm ħafna iktar ta' ma ħantikom ftit. L-Ispirtu Santu, morru fi ktib tal-Apostoli, se tkellimna fuq Alla u fuq Ġesu l-iktar. Morru fi ktib tal-Apostoli, kapitlu 5, morru men. Mela, xi ħaġa interessanti, dawk li jgħidulhom Christian cults jinnegaw id-divinità ta' Ġesu Kristu, jinnegaw id-divinità tal-Ispirtu Santu. Jiġifieri ma jemnux li l-Ispirtu Santu huwa nnifsu Alla. Now dawn huma dottrini li huma stabbiliti mill-Knisja mill-bidunet. Qabel il-Kattoliċi Ruman, qabel l-Ortodossi, jiġifieri dawn huma dottrini bħalma qrajna fil-Kredu tal-Apostli minn żmien Pentekoste. Mux dottrini li inventom il-Papa, b'kull rispett li il-Papa, jew l-Isqaf jew l-Apostlu. Daw huma dottrini li huma stabbiliti fil-Knisja daw l-2000 sena, mux xi 400 sena ilu. Qed tifhmu aħwa. Għalhekk ċertu affarijiet jekk inti tiżbalja fihom, ċertu affarijiet ma mhux ħajkundannawlek ruħek. Imma hemm dottrini Pawlu jgħid. Għodu attenti għax ċertu dottrini jista' jekk inti ma temminhomx u ma tibxandarhomx tajjeb, tista' tkun qed tiddanna ruħek. Destructive heresies. Not every heresy is a destructive. Ġi mhux kull erezija distruġġik. Jew teqerdek, imma din dottrina li taqridlek ruħek. Jekk inti ma tamminx sew kif suppost fuqha. All right? Hallelujah. Atti tal-Apostoli kapitlu 5 semgħuha sew. Anzi ħan nibda naqra minn vers wieħed. Mela di tistaftaw fuq l-istorja ta' Ananija u Safira. Imma kien hemm raġel ieħor jismu Ananija u martu li kien jisimha Safira. Dan biħal għali kellu ftiem ma' martu u warrab sem il-prezz tal-għalqa. U l-bqija ħada u qiegħda f'riġlej l-apostli. Imma Pietru qallu Ananija dan kif ħallejt ix-xitan jidħollok f'qalbek biex gdibt lill-Ispirtu Santu. Huwa gdibt lill-Ispirtu Santu. Li kien biss riħ jew biss qawwa kien ikun no big deal. Imma gideb lill-Ispirtu Santu. Warrab biċċa mill-prezz tal-għalqa. Mhux tiegħek kienet u wara li betta, mhux fidejk kienu flusa. X'fettillek iddaħħal frasek biex tagħmel dan. Mhux li l-bnedmin gdibt, imma lil min? Lil-riħ u lil-qawwa. Ma nistax ma nsemmikomx, xida ta' Ġehovah darb'oħra. Meta l-Ispirtu Santu huwa Alla. U tant kienet serja li kienet Alla li l-Ispirtu Santu għatilhom hemm. Tafu l-Ispirtu Santu għatilhom? Come, Holy Spirit, fall on me now. You better be careful. You may end up actually fried. Tara l-eżijiet u l-ħmijiet, daw ma' ereziji li wasluka għad-dannazzjoni tal-ruħ, min jipritka li l-Ispirtu Santu għawa, li l-Ispirtu Santu għandu l-għawa iwa.
Ma mhux tiġi tgħid li rieħ. U naħseb għal bosta ziffa, għax qased taħossu xejn. Għax laqqas għandhom attra qawwa fil-kelma fil-ġemat tagħhom. Meta l-iktar u iktar jgħidu il-fejqan għadda, il-mirakli għaddew. U mhux vera tista' tkeċċi xjaten, mhux vera, m'intix induna li l-ġemma tagħkom hija mejta. U l-Ispirtu tal-Alla ma hemmx. U fejn m'hemmx l-Ispirtu tal-Alla m'hemmx ħajja. Halleluja! L-ewwel Korintin kapitlu 3 vers 16 u l-ewwel Korintin 16 vers 19. X'tgħidlek? Ma tafux li ġisimkom huwa t-tempju tal-Alla, ma tafux li ġisimkom huwa t-tempju tal-Ispirtu Santu mara li wieħed minnhom. Tal-Ispirtu Santu jew tal-Alla? Amen? It-tieni Korintin kapitlu 3 vers 17. 3 vers 17. Għax il-mulej huwa l-Ispirtu. U fejn hemm l-Ispirtu tal-mulej hemm il-ħelsien. Għalhekk nirringrazzja l-Alla meta nies jiġu b'saħħta jew magħmul jew b'xi demonju ġewwa fihom, meta jiġu lav jinħelsu. X'hawnhekk mhux biss omeliji jsiru, hawnhekk hawn l-Ispirtu tal-Alla li jagħti il-ħelsien, is-salvazzjoni. Halleluja! Amen. Kompli, aħna l-koll li b'wiċċna mikxuf nirriflettu bħal f'mera l-glorja tal-mulej, qegħdin ninbidlu fl-istess bija minn glorja għal glorja skont li jagħtina il-mulej li hu Spiritu Santu. Il-mulej huwa l-Ispiritu Santu. Amen. Salmu 139, vers 7 sa 8. Min fejn nista' naħrab mill-preżenza tiegħek? Min fejn nista' ninħeba mill-Ispirtu Santu, mill-Ispirtu tiegħek? Lut, kapitlu 9, vers 14. Permezz tad-dem ta' Ġesu Kristu aħna ġejna mifdija. U mhux biss dem tal-ħrief u tal-oġġiela. U permezz tad-dem għaddis tal-patt etern. Permezz tal-Ispirtu etern. Spiritu etern. Spiritu Santu etern. Alla etern, Ġesu etern, Spiritu Santu etern. Halleluja. Tieni Korintin kapitlu 2 vers 10-11. Għax l-Spiritu Santu huwa dak li jfittex fil-fond tal-qalb tal-bniedem. Rajna fil-Mattew kapitlu 28-19 il-formula li aħna bija namdu lil dawk li jduru lej Kristu. L-Ispiritu Santu jitkellem, l-Ispiritu Santu jikkonvinċi, l-Ispiritu Santu jiġġudika, l-Ispiritu Santu jfejja, l-Ispiritu Santu jirrevela, l-Ispiritu Santu jmexxik. Daw kollha li huma jmexxija mill-Ispiritu Santu huma wlied Alla. Mela Alla tmexxihom jew l-Ispiritu Santu. Dik kienet Ġwanni 8 vers 14-16. Rajna li Ġesu Kristu huwa Alla. Mikaja kapitlu 5 vers 2. Betlehem, liċken, fost it-tribujiet ta' Ġuda, minnek għad joħroġ wieħed. Min fejn u ġej? Li ġejn mill-żmien il-qedem mill-eternità. Alleluja. Gloria lek mulej qadis. Amen, aħwa. U hemm bosta oħrajn. Iżaj Mikaja 5 vers 2, Ġwanni 1 vers 1, kapitlu 20 vers 28. Lut, ħanarikom di nitolbu. Lut kapitlu 1, hemm ħafna ta' bis-set hemm ħafna. Ara meta taqraw il-Bibja, aħjar taqra kapitlu 1 u tarblu. Aħjar taqra kapitlu 1 imma tiklu. Ħanejlek jiena nħobb il-laħam. Nħobb il-laħam, nħobb il-ċastejk, nħobb
U nħobb Nikola, nħobb nomoda tajba li kella. Number one biex tinżel tajjeb, ma mhux tispiċċa tinċi ċanku, tispiċċa. Sewwa, biex ma xtara. Nħobb nomoda sew il-laħam biex number one anka meta tiekol ipprova taħt fuq xlikel għaw moduħ sewwa ħalli tieħdu l-nutrienti kollha. Aħjar taqbad kapitlu u ixtar u għamot kelma ta' dak il-kapitlu għavem. Għavem. Għax aħna xi kultant naf għax ngħix miegħi nifsi, xi kultant irid naqra ħafna biex inħoss u xi kultant nqara jdrus ma ta' kapitlu ma ħadd xejn. Mbagħad ngħid ara ħanaqra kapitlu wieħed biss u narblu biss. Għatelli u nimtala. Sal dawk li intom mażżenin, tgħid mela sew għadna mejn naqra biċċa sew. Tajjeb li taqra ħafna, imma mhux valla pena taqra ħafna u mbagħad tispiċċa isek ma ħadd xejn, aħjar aqra kapitlu. Aqra sa, jiena u t-tfal tiegħu u l-mara tiegħi għandna żanza. Meta naqraw il-Bibja flimkien, naqraw 5 salmi. Għaliex 5 għax jekk tiddividi 150 by 5, tkun qrajthom kollha f'xahar. Sewwa, u naqra proverbju. Mbagħad nipprova naqra pereżempju mit-Testament ġdid passaġġi. Ma xi kultant aħjar taqra passaġġ wieħed u minn fejn hu, anke jekk taqra l-Levitiku u kulħadd hu Revelation, imma aqra kapitlu wieħed biss. Għax Levitiku kollha jpuntaw il-Ġesu, is-sagrifiċi kollha jpuntaw il-Ġesu, you will get revelation too. Amen? Lut kapitlu 1. Ġesu fi Ġwanni 14 x'qal? Jekk rajt lili, rajt il-missieri. Imma ħanaqralkom din Lut kapitlu 1. Halleluja. Vers. Anzi naqra mill-bidu u naqraw l-ewwel ftit versi u nagħlqu. Ġesu li jaħfer id-nubiet, dak Alla biss jista' jagħmlu. Ġesu li jagħti l-ħajja ta' dejjem, dak Alla biss jista' jagħmlu. Ġesu li jaf kollox, Alla biss jista' jagħmlu. Ġesu li hu stess qal jien nagħti ħajti u jien stess inqajjimha. Dak Alla biss jista' jagħmlu. Ġesu li jfejjaq il-morda, dak Ġesu biss jista' jagħmlu. Il-profeti ma fejqux il-morda, Muhammad ma fejjaqx morda. Demonji jitredu qudiem Ġesu, qudiem Alla biss jista' jsir dak. Imma jiena rajt predikaturi li d-demonji jħorġu żgur għax ikunu mlibsa balla. Inti meta l-Ispiritu Santu jiġi fuqek taf xi mhux textix ta' jiġi Alla jlibsek. Wow! Hallelujah! I'm excited. Are you okay here? Are you still here? Okay. Hallelujah. Gloria lilek mela. Ġesu ħajġġudika d-dinja. Alla biss jista' jagħmlu. U Ġesu ħaġa waħda mal-missieru mal-Ispiritu Santu. Ħanaqraw di u nispiċċaw. Lut, kapitlu 1. Alla fil-mod nitkellem il-missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manjeri. Permezz tal-profeti issa f'dan l-aħħar żmien huwa kellimna permezz ta' ibnu li huwa għamlu werrit ta' kollox u li bih għamel ukoll għamel il-ħolqien. U liben u li ju id-dija tal-glorja ta' Alla u xbija tal-essenza tiegħu. U li jżomm id-dinja kollha bil-kelma setana tiegħu. Wara li għaddafna minn nubietna. Għad fuq il-lemin tal-kobor Alla fil-għoli ta' smewiet u bekk sar daqshekk aqwa mill-anġli daqskemm għola minn tagħhom u l-isem li kiseb. Għax lil min mill-anġli qatt qal Alla inti ibni jien illum nissiltek jew jien inkun missieru u hu jkun ibni. Imbagħad hu jdaħħal lill-ibnu l-kbir fid-dinja u jgħid ukoll ħar imuh l-anġli kollha Alla lil Ġesu tada. Fil-Bibja Ġesu kien imuh qatt ma waqafhom. Għall-anġli tiegħu jgħid l-anġli tiegħu jagħmilhom irjieħ lil-qaddejja tiegħu il-sa tan-nar.
Imma għal-liben, isimgħu għadi, Musulmani, xhieda ta' Ġehova, setat differenti li intom tixdu d-divinità ta' Spiritu Santu ta' Kristu. Imma l-liben jgħidu dan. Mela Alla, di tajba, Alla, il-Missier, qed jgħid il-Ġesu. Int, it-tron tiegħek u Alla. Li wieħed. Il-tron tiegħek u Alla għal dejjem ta' dejjem, għall-eternità. Ix-xettru ta' ġustizzja u x-xettru ta' saltnatek. Ħabbejt is-sewwa u batt il-ħażen. Għalhekk Alla tiegħek dilkek biż-żejt tal-ferħ aktar minn sħabek. U wkoll int il-mulej waqqaft l-art fil-bidu u għemil idejk huma smewwiet. Huma jintemmu iżda int tibqa'. Huma l-kol bħal libsa jdiemu, bħal mantar int kebbibhom, bħal libsa huma jitbidlu. Imma int li int tibqa' u s-snin tiegħek qatt ma jintemmu. Hemm ħafna oħrajn ħani qafem. Alla lill-liben qallu int Alla. Ma min kien jitkellem. Alla l-Missier, ma Alla jibben. U dissibu wkoll fis-Salmi. Infatti Ġesu qala lil-Lut. Alla, min jgħid David li hu l-liben Alla il-Messija meta u stess qallu intu Alla? U l-Farizej ma setgħux jirrispondu. Halleluja. Jina u inti ninsabu fih. Aħna ulied. Aħna razza differenti. Aħna nazzjon differenti. Aħna għandna DNA differenti. Aħna għandna wirt differenti. U la jiġi Ġesu, jina u inti, ħanmexxu n-nazzjonijiet kollha b'xettru ta' perfezzjoni ta' ġustizzja perfetta. Kont tafen? Għax dak li hu jina u int hu. Les biex nibda preaching oħra. Ejn nitolbu. Halleluja! Gloria al-Mulej, kulħadd jgħum bil-wifa. Thank you, Jesus. Kulħadd jolli dejli Mulej. Halleluja. Grazzi Mulej. Grazzi tal-li bqajtu miegħi. Thank you, Jesus. U dawk li intom segwejtu, morru għarblu, morru għarbel, għal-ġittijak, tiġħaċ, ħanejdilkom aħwa kammissarja di. Romani kapitlu 10, vers 9 sa 13, biex is-salva. Taf li inti biex is-salva tittemmen li Ġesu Kristu huwa Alla? L-Iskrittura xi tgħid? Jekk inti temmen li Alla qajjem il Ġesu Kristu mill-imwiet u temmen li hu liben Alla l-ħaj, b'fomok tistqarru, b'qalbek temnu, temmen li huwa il-mulej, kurjos. Kelma oħra bil-Grek għal Alla, mulej. Jekk inti temmen li Ġesu Kristu l-mulej, kull min isejjaħ l-isem il-mulej. Isalva. U jekk ma tirrikonnoxxihx li huwa l-mulej x'għadamel. Il-mulej fil-kontest bibliku ta' fil-kontest bibliku l-mulej tfisser huwa Alla. Huwa divin. Kulħadd jitlob miegħi issa stess. Missi qadis. Itfa' spiritu ta' revelazzjoni fuq il-Knisja tiegħek biex isiru jafu il-poplu tiegħek int min verament. U minn aħna fik, mulej b'dan il-weird glorious li inti tajtni, fik. Illum tassew nista' ngħid minn qalbi, il-mulej huwa r-raj tiegħi u xejn ma jonqosni. Ġesu stess qal jien ir-raj u jien ammit ħajti għan-naġ tiegħi. U minħabba Ġesu ma jinqosna xejn. Wala qaddis illum nitlob għal dawk kollha li għandhom bżonn fejqan
Għax inta Alla qaddis missier ibben Ġesu Spiritu Santu tidak li tfejjaq, li teħles u tagħti s-salvazzjoni. Jekk hawn xi ħadd illejla tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu tkun salv minn qalbek għid it-talba warajja. Missier qaddis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Grazzi li jint ħaj, reali u veritier. Illum naraf li Ġesu Kristu għal-mulej. Illum naraf li Ġesu Kristu għal-liben tal-ħaj. Illum naraf li Ġesu Kristu għal-verb li huwa Alla nifsu, l-kurjos, il-mulej li sar bniedem għammar fostna. Miet fuq is-salib biex iġorr il-mart kollu tiegħi u d-nubit kollha tiegħi. U li bħala mhux bnies bniedem imma bħala Alla għamil li mwiet biex isalvani. U reġa' ġej fis-smewwiet. Alla li jsalva. Mulej li tifdi. Jiena nemmen fik u nafda fik. Imlini bl-Ispiritu Santu mulej u għatini revelazzjoni ta' dak kolli na smajt, dak kolli li għandek lesta lija. Li l-ek nati kull gloria u tifħir. U kulħadd se jgħidlek mulej f'isem Ġesu Kristu bil-qawwa u l-awtorità ta' min inti mulej inkisser kull skema tal-għadu, kull kelma negattiva, kull saħta jew mamul mibgħut kontra tiegħi, mulej kull opra tad-demonju, kull forma ta' mamul jew kull opra negattiva oħra mulej li ġiet mibgħuta kontra tiegħi bil-qawwa tal-jinu, bil-qawwa ta' Ġesu Kristu li ben tal-ħaj, bil-qawwa tal-mulej sidi, inkisser kull opra negattiva kontra ħajti. Għal-glorja tiegħek missier, jien imbirek u mhux misħut. Jiena ras u mhux id-demp. U jiena mulej imdawwar bl-imħabba tiegħek u favorit minnek mulej. Grazzi mulej ta' dan il-wir glorjus. Għal glorja tiegħek missier li lek kull glorja u tifħir. Amen, amen, amen. Halleluja. Amen. Aziz aħwa Maltin u għawċin. Għal BOV uħor. Narawkom għada. Grazie tal-li kontu maħna, il-paċi maħkom, halleluja. God bless you, ix-xerjaw dal-messaċ, jesisaħwa, ħalli Malta timtala bl-arfin tal-mulej bħal